huwa ritratt tal-President Amerikan Barack Obama li ntuża ħafna fil-kampanja tiegħu għall-elezzjoni presidenzjali. Ritratt li ġibet l-attenzjoni ta' ħafna u li tani l-Obama immaġini ta' bniedem viżjonarju li jaf xi jrid. Huma forsi ftit iżda li jafu li wara dan ir-ritratt kien hemm għaddejja kwistjoni legali. Shepard Fairey huwa il-persuna li ppreżenta ruħu bħala l-artist wara dan ir-ritratt. An image that supplied a demand that was there. People wanted a symbolic image to rally around, and I think I was fortunate enough to have created that. U rnexxielu jikseb suċċess b'dan ir-ritratt anke għal fatt li ħoloq immaġini ta' Obama li waslet war-rebħa fl-elezzjoni presidenzjali. Iżda xhur wara li dan ir-ritratt intuża minn Obama fil-kampanja tiegħu, l-artist ammetta li dan ir-ritratt mhux kreazzjoni tiegħu. Fairey ammetta li r-ritratt huwa ikkupjat minn ritratt ieħor proprjetà tal-Associated Press. Dan l-aħħar ritratt ittieħed 3 snin ilu mill-fotografu Manny Garcia. Din l-aħbar tista' tikkawża xi ftit delużjoni lill-President Amerikan li tant kien ferħan b'dan ir-ritratt tant li kien bagħat lil Shepard Fairey ittra ta' ringrazzjament.